Id-dar tan-nanna mimlija imbarazz. Ritratti fuq ritratti kannellaw mitfija li ilhom jakkumulaw is-snin. Imma fuq kollox, għemet bissima ħelwa tan-nannu u tan-nanna. Tiġġerra sikta minn ritratt għal ritratt. Fid-dar tan-nannem gradenzi kemm trid. Bil-kxaxen kollha tagħhom f'gata bi ħwejjeġ li m'għadhomx moda. Li ma jiġu lil ħadd u ma jinteressaw lil ħadd. Imma f'kull kaxxun hemm id-daħqa ta' tfal iż-żgħar li llum kibru u neżaw tfulithom għax m'għadix tiġihom aktar. Fid-dar tan-nanna tinstema' t-tektika ta' mit-tarloġġ. Kollha jtektku żmien li għaddaw mar. Arloġġi li qatt ma mxew blura. Iżda kull tektika tirrakkonta l-istorja ta' misteri li qatt ma ssolvew, ta' jħirsa li qatt ma deru u ta' teżori li qatt ma nstabu. Fid-dar tan-nanna hemm riħa ta' ħobs mixwi u kafe jismot titektek fuq in-nar. Riħa li ma nofsinhar tinbidel ma' dik tal-laħan fuq il-fwar u patata moqlija. Imma hemm ukoll ir-riħa ta' qsari fil-ġardina. Riħa tal-ożor maħsulin u perċin fuq bejt xemxi. Hemm ukoll ir-riħa ta' sjesta fonda f'nofs Lulju u Awwissu. Fid-dar tan-nanna kollox wieqaf, statiku u ċċassat. Imma fid-dar tan-nanna kollox mitkellem fi skit u ras imbras u kollox jitbissem. Fid-dar tan-nanna daħal il-baħħ u l-vojt. Għaliex illum id-dar tan-nanna m'għadix aktar. Tidħol tabet aħmar twid ħossok tal-ġo palazz fl-intrata ssib gradenza kbira msakra bil-katnazz u fuq gwarniċ madum bit-tep u l-iskultura u l-mara ta' ġo fih tistħajjilha ħirġa mill-pittura fid-dar tan-nanna. Hemm xuvinir tal-kewba motti b'dojli rirakmat u għad kbir ta' ritratti li fakruha fil-passat ta' meta laħqu tfal, meta hi qadet parrina, meta ommi qadet bridesmaid fit-tieġ tal-kuġina. Fid-dar tan-nanna saluttanti motti bil-plastik borma tek-tek fuq in-nar grandfather clock biex jinidok tossujiet id-dar u tliet tfal jilagħbu nol jistafew fit-tellijiet li joħolqu l-portieri li ħitula it-siet. Fit-taraċ raġel bit-turban fidu bozza tal-kamin u taħtu s-sendu font fejn isakru tfal imqarbin mal-ħajt hemm kurċifiss li bħalu ma tantx issib meta tgħaddi minn qudiemu qis li trodlu s-salib. Fid-dar tan-nanna fil-ċina t-television żgħir minn dawk ta' bla kulur tixelu u titwi l-ħwejjeġ ta' ġol friskatur u jisa korazon nissaħallik minn dak il-ktib għaliex dal-waqt se jidlam ejja b'siġġu wara l-bib. Fid-dar tan-nanna saluttanti motti bil-plastik borma tek-tek fuq in-nar grandfather clock biex jiridok